L-Awtorità tal-Ippjanar approvat permess ta' żvilupp ta' villa bil-pixxina f'Art ODZ f'nofs l-Eliqi fil-Qala. Vot li ttieħed waqt laqal ħamis filgħodu, ir-rappreżentant tal-Gvern fil-Bord tal-Awtorità Clayton Bartolo ivvota favur dan l-iżvilupp filwaqt li d-Deputat Nazzjonalista Martes Portelli fisem l-Oppożizzjoni ivvutat kontra dan l-iżvilupp massiċ. Infatti il-vot li ttieħed ġie 7 voti favur u 4 kontra. Il-Kunsill Lokali kienu għadu kontra dan l-iżvilupp bil-Kunsilliera Lokali tal-Partit Nazzjonalista fil-Qala għalkemm f'minoranza kienu minn ta' quddiem kontra din l-applikazzjoni. Infatti wara din l-aħbar il-Minority Leader Karl Buttigieg u l-Kunsilliera Valerie Kassar-Mejlaq stqarrew magħna ma' Net News li din id-deċiżjoni tkompli turi li l-Gvern flokijat jaqbes għall-interessi tar-residenti tal-Qala qed jaqbes għall-iżviluppaturi u l-ispekulaturi tal-art. Residenti mill-Qala li tkellmu ma' Net News għalunna li huma ferm irrabjati għal rappreżentant tal-Gvern Laburista fil-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar illi vota favur dal-imsemmi żvilupp. Wara din id-deċiżjoni l-Aqta Ambjentali din l-Art Ħelwa qalet li huwa naċċettabbli li din iż-żona mill-isbaħ se tinqered bi żvilupp li sejħitlu mhux sostenibbli.